12 ta' Mejju, San Leopoldu Bogdan Mandi, reliġjuż, għex bejn l-1866 u l-1942. Twieled fit-12 ta' Mejju fil-Boka Kotarkowska, illum Montenegro. Missieru kellu flotta tas-sajd fil-Baħar Adriatiku, kien mill-villaġġ ta' Zaku, raħal xi 28 kilometru il-bogħod minn Split. Kien it-12 il-wild u l-oriġini tal-familja tiegħu kienet dik nobbli mill-provinċja tal-Bosnja. Biż-żmien il-familja tilfet ħafna mill-ġid tagħha. Huwa kellu diżabbiltà li affettwatlu kemm fl-istatura kif ukoll fil-fakultà tal-kliem. F'Novembru tas-sena 1882, meta kellu 16-il sena, huwa mar l-Italja fis-seminarju tal-Kapuċċini Venezjani. Hawnhekk ħal isem ta' Leopoldu. F'Mejju tas-sena ta' wara ipprofessa u 4 snin wara fl-1888 ħa l-voti perpetwi. F'Settembru tal-1890 Leopoldu kien ordinat presbiteru ġewwa Venezja. Billi kien Kroat, fl-ewwel gwerra dinjija Leopoldu kellu jmur fl-Italja ta' isfel u xtaq ħafna jerġa' jirritorna f'pajjiżu biex jippredika lin-nies hemmhekk, iżda minħabba id-diżibilitajiet tiegħu u mart fl-istonku, artrite u vista batuta ma tħallix mis-superjuri tiegħu. Għalhekk baqa' fl-Italja u kien iqatta' ħafna ħin fil-konfessinarju. Dan għamlu għal 34 sena sħaħ. Kien mimli kompassjoni u ħniena għal penitent u kien jattirah b'sensittività kbira. Kien ħafna favur il-ħajja u ma kienx joqgħod lura milli jitkellem fi kwistjonijiet fejn jidħlu tfal. Ħadem ħafna biex iwaqqaf orfanotrofi għat-tfal il-tiema. Kien devot kbir tal-Verġni Marija u kien isejħilha l-Malma Qaddisa. Kien jirreċita ir-Rużarju Sikkwiet u kien iqaddes kuljum ma' ġenb l-artar tal-Uffiċċju tal-Verġni Marija. Wara l-Quddisa kien imur iżur il-morda fl-isptarijiet u d-djar tax-xjuħ madwar Padova. Ma kienx tonqos vista fl-infermerija tal-Kapuċċini u kien idur il-patrijiet ifarraġhom u jqawwilhom qalbhom u jsaħħaħhom fil-fidi. Leopoldu marad bil-marda tal-kanċer li waslitu għal-mewt fl-età ta' 76 sena. Waqt li kien qed jipprepara l-liturġija ħassu ħażin u ħaduh fiċ-ċella. Huwa miet imdawwar bil-patrijiet sħabu ikkantaw is-Salve Reġina. Fit-tieni gwerra dinjija, il-Knisja u parti mill-kunvent fejn kien jgħix Leopoldu ġew ibbombardjati iżda iċ-ċella tiegħu baqgħet intatta. Dan kien ħabbru Leopoldu qabel mewtu. Huwa qal hawnhekk Alla wera wisq ħniena ma' nies, din għandha tibqa' molument tat-tjubija tiegħu. Il-Papa San Pawlu VI ibbeatifikah fit-2 ta' Mejju tas-sena 1976. Il-Papa San Giovanni Pawlu II iddikjarah Qaddis fis-16 ta' Ottubru tal-1983. San Leopoldu jissejjaħ l-Apostlu tal-Għaqda. Bħal San Piju tal-pjagi, San Leopoldu Bogdan Mandi Franġisk kien iqatta' ħafna ħin fil-konfessinarju jamministra is-sagrament tal-qrar jew tal-ħniena f'isem Kristu. Dan għamlu għal 34 sena sħaħ. Il-kompassjoni u ħniena li kellu lejn il-penitent flimkien ma' sensittività kbira li bihom kien jitrattom kienu jiġtu kemm Alla huwa dejjem lest li jaħfrinna bil-qalb. Għamilna x'għamilna u ħawwadna kemm ħawwadna. Jekk aħna induru lejh niedma u bi proponiment li nħallu warajna id-dnub tagħna.
Imma għaliex huwa importanti daqshekk dan is-sagrament li mingħajru ma nistgħux nirċievu il-maħfra u nsalvaw ruħna? X'nesperjenzaw fil-qrar? Dawn li ġejjin huma ġabra ta' kwotazzjonijiet dwar il-qrar. Ġesu lill-Apostli fi Ġwanni kapitlu 20 versi minn 21 sa 23. Ħudu l-Ispirtu Santu, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Mill-Konċilju Vatikan II Lumen Gentium numru 11. Dawk li jersqu għas-sagrament tal-penitenza jirċievu mill-ħnina ta' Alla il-maħfra għall-uffiżi li jkunu għamlulu u minnu fih jiġu wkoll rikonċiljati mal-Knisja li huma jkunu darbu bid-dnubietom u li permezz tal-imħabba, tal-eżempju tajjeb u tat-talb tħabbrek għal konverżjoni tagħhom. Mill-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika numru 1440. Id-dnub qabel xejn offiża lil Alla, ksur tar-rabta tagħna miegħu. Fl-istess waqt id-dnub jolqot ukoll ix-xirka tal-Knisja, għalhekk il-konverżjoni iġġib fl-istess waqt il-maħfra ta' Alla u r-rikonċiljazzjoni mal-Knisja li tiġi infissra u sseħħ liturġikament bis-sagrament tal-penitenza jew tar-rikonċiljazzjoni. Il-Papa Franġisku fl-Udjenza Ġenerali tal-11 ta' Frar 2014. Tibżawx mill-qrar, meta wieħed ikun għadu qiegħed jistenna biex iqer, iħoss il-mistħija, imma mbagħad meta jtemm il-qrara joħroġ ħieles, kbir, sabiħ, maħfur, safi, ħini. Dan hu is-sabiħ tal-qrar. L-istess il-Papa Franġisku fl-Udjenza Ġenerali tat-19 ta' Frar tal-2014. U Ġesu li jinsab hemm, u Ġesu huwis itjeb mill-qassisin. Ġesu jilqa' kandu b'tant imħabba, għamel il-qalb u mur Papa Franġisku fil-13 ta' Novembru tas-sena 2013. Is-sagrament tal-penitenza jew tal-qrar hu fil-fatt bħal it-tieni magħmudija li tfakkarna dejjem fl-ewwel waħda biex tibni fuqha u tġeddidha. Il-qrar mhux xi seduta f'kamra tat-tortura, imma festa. Anki meta l-bieb li l-magħmudija fetħitilna biex nidħlu fil-Knisja jitbexxaq xi ftit minħabba fid-djufijiet u d-dnubiet tagħna, il-qrar jiftħu mill-ġdid għax hu bħal tieni magħmudija li taħfrilna kollox u ddawlilna u ddawwalna biex nimxu il-qudiem bid-dawl tal-mulej. Papa Franġisku f'omilija f'Santa Marta fit-23 ta' Jannar tas-sena 2015. Il-qrar mhuwiex ġudizzju iżda laqa ma' Alla li jaħfer u jinsa kull dnub ta' kull bniedem li ma jgħajjiex jitlob il-ħniena tiegħu. Il-qrar mhuwiex xi maġija tal-ħasil biex tneħħi id-dbajja, imma laqa mal-missier li jgħaqqad jaħfer u jagħmel festa. Il-Papa Franġisku fl-ewwel Anġelus tiegħu 17 ta' Marzu tas-sena 2013. Ħuti, il-wiċċ ta' Alla huwa wieħed ta' ħniena li dejjem għandu l-paċenzja u din hija l-ħniena tiegħu jifhimna, jistennina. Jekk narfu nduru lura lejh b'qalb niedma, huwa ma jgħijiex jaħfrilna. Tinsewx dan, il-mulej ma jgħejja qatt jaħfer, huwa aħna li nejjew nitolbu maħfra. Il-Papa Benedittu f'omilija f'Washington fi 17 ta' April tas-sena 2008. Il-qawwa ħelliesa ta' dan is-sagrament fejn l-istqarrija vera ta' dnub tagħna tiltaqa' mal-kelma ħanina ta' maħfra u sliem minn Alla jeħtieġ li kull Kattoliku jerġa' jiskopriha u jagħmilha tiegħu. San Girgor Nazzjanżenu, il-qari huwa t-tieni magħmudija, il-magħmudija tad-dmugħ. Il-Papa Franġisku fil-messaġġ għal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ tas-sena 2016 fil-15 ta' Awwissu
jgħid hekk, Alla dejjem qiegħed hemm qabilna, ilu minn dejjem ifittixna u hu isibna l-ewwel. Forsi xi ħadd minnkom għandu xi taqqal lil qalbu jaħseb għamilt hekk, għamil dan, tibżawx, hu qed jistennikom, hu missier dejjem jistenna. Kemmi ħaġa sabiħa li fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni niltaqgħu mat-tannieqa ħanina tal-missier, niskopru il-konfessinarju bħala il-post tal-ħniena. Il-Papa Franġisku fl-Udjenza Ġenerali ta' 19 ta' Frar 2014. Niċċelebraw is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni ifisser li nħallu iddawwarna it-tannieqa kollha mħabba li hi t-tannieqa tal-maħfra bla tarf tal-missier. U jien ngħidilkom, kull darba li aħna mmorru nqerru, Alla jannaqna miegħu, Alla jagħmlilna festa, ejjew nimxu f'din it-triq. Il-Papa Franġisku f'omelija f'ċelebrazzjoni penitenzjali fit-13 ta' Marzu tas-sena 2015. Ħadd ma għandu jitħalla barra mill-ħniena ta' Alla. Kemm hija kbira l-imħabba li bija jħares lejna Ġesu, bliema mħabba u jfejjaq il-qalb nidimba tagħna. Qatt ma jbeżżawna dnubietna, naħsbu f'liben il-ħali li meta jiddeċidi li jerġa' lura għand missieru joqgħod jaħseb x'diskors ħajamillu, imma l-missier bil-kemm iħallih jitkellem, janqu miegħu, hekk jagħmel Ġesu magħna. Missier, għandi ħafna dnubiet, imma hu jkun kuntent jekk inti tmur. Se janqek miegħu b'ħafna mħabba, la tibżax, ma ninsewx li Alla kollox jaħfer u Alla dejjem jaħfer, ejja ma nejjewx nitolbuh maħfra. Il-Papa Franġisku fl-Udjenza Ġenerali ta' 19 ta' Frar tas-sena 2014. Il-maħfra ta' dnubietna mhix xi ħaġa li nistgħu nagħtu aħna stess lilna nfusna. Jien ma nistax ngħid naħfer id-dnubiet tiegħi. Il-maħfra rridu nitolbuha lil xi ħadd ieħor u fil-qrar nitolbu maħfra lil Ġesu. Il-maħfra mhix frott it-tħabbrik tagħna, imma hija rigal. Il-Papa Benedittu 16 f'laqgħa kataketika mat-tfal li kienu rċevel l-ewwel tqarbina matul is-sena 15 ta' Ottubru tas-sena 2005. Il-qlar ta' spiss huwa ta' għajnuna kbira u minnu id-dnubiet tagħna huma dejjem l-istess, imma aħna id-djar tagħna, il-kmamar tagħna innatfuhom tal-inqas darba fil-ġimgħa, anki jekk il-ħmieġ ikun dejjem l-istess, biex ngħixu fl-indafa, biex nerġgħu nibdew mill-ġdid. Inkella l-ħmieġ anki jekk ma jidirx jibqa' jinġema'. Xi ħaġa simili nistgħu ngħidu dwar ir-ruħ, dwar in-nifsi. Jekk qatt ma mmur inqer, ir-ruħ tiegħi tintelaq u fl-aħħar nibda nidra li lin-nifsi kif jien u ma nibqax nifhem li rrid nitħabad biex insir aħjar, li rrid nimxi l quddiem u dan it-tindif ta' ruħna li Ġesu jagħtina fis-sagrament tal-qrar jenna biex inżommu l-kuxjenza tagħna dejjem attenta, iżjed miftuħa u għalhekk jenna wkoll biex nikbru spiritwalment u bħala bnedmin u ta' għajnuna kbira li nqerru regolarment biex inżommu r-ruħ tagħna nadifa u sabiħa u biex fil-ħajja nibqgħu nikbru jum wara l-ieħor. Il-Papa Franġisku f'omelija f'ċelebrazzjoni penitenzjali fit-22 ta' Marzu tas-sena 2014. Ma dawk li nintaqgħu tistgħu twaslulhom il-ferħ li jħoss min jirċievi l-maħfra tal-missier u sab mill-ġdid il-ħbiberija sħiħa miegħu. U għajdulhom li l-missier tagħna qiegħed jistennina, il-missier tagħna jaħfrilna u iżjed minn hekk jagħmlilna festa. Jekk int mur għandu bħajtek kollha, anki b'tant dnubiet, flok iċanfrek jagħmillek festa. Dan hu l-missier tagħna. Dan intom tridu tadduh, ejduh lil tant nies illum nirċievu l-ħniena u nqasmu l-ħniena. F'Salm 103 versi minn 3 sa 4 insibu dan. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar,
iħadnek bit-tiba u l-ħnina. U fl-aħħar il-Papa Franġisku fl-Udjenza Ġenerali tal-20 ta' Novembru tas-sena 2013. Anki l-Papa jmur iqel kull 15, anki l-Papa huwa midneb. U int tirċievi dan is-sagrament b'mod regolari? Kemm tipprepara ruħek għalih? Tmur tqerb l-attitudni tajba? Talba, o Alla dejjem lest li tħenn għal min jindem. Intu rejt nafsan Leopoldu Bogdan Mandi, il-wiċċ ħanin tiegħek. Għamel li btalbu bl-eżempju ta' ħajtu b'mod speċjali tad-dedikazzjoni tiegħu biex jaħfer lin-nies f'ismek fis-sagrament tal-qrar, aħna narfu nozzu u nirċievu b'aktar impenn dan is-sagrament li bih niġu imnatfa minn dnubietna bis-saħħa ta' demmek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.